Numru ta' pazjenti kellhom isifru lejn Ruma sabiex ikomplu bit-trattament tagħhom kontra l-kanċer wara li waqfu jaħdmu l-magni tar-radjoterapija li hemm fiċ-ċentru tal-onkoloġija f'Mater Dei. Net News jista' jikkonferma li hemm numru ta' każi li diġà ġew riferuti għal Sptar f'Ruma sabiex ikomplu b'dan it-trattament tant importanti, għalkemm dan fil-verità jfisser inkonvenjent enormi fuq dawn il-pazjenti. Kien propju s-sit netnews.com.mt li żvela din is-sitwazzjoni xejn sabiħa li żviluppat fid-Dipartiment tar-Radiotherapy fejn is-sistema krollat kompletament, dan wara li waqfu 3 magni. It-tnejn filgħodu l-pazjenti ġew mibgħuta lura d-dar u tmexxija taċ-ċentru tal-onkoloġija għamlet kull sforz biex issolvi din il-problema. Sissa għadu mhux magħruf meta dawn il-magni se jkunu lura n-normal, b'sorsi indikaw li x-xogħol fuqhom jaf jieħu fit-tul. Il-Ministeru ta' Chris Fern minnaħat qal li waqqaf bord ta' inkjesta interna sabiex jistabilixxi x'wassal għal dawn il-ħsarat fid-dawl li din hija l-ewwel darba li seħħet ħsara teknika simili. Il-Ministeru tas-Saħħa skuża ruħu għal kull inkonvenjent maħluq f'dawn iċ-ċirkostanzi filwaqt li qal li se jkommetti ruħu li jsiru l-arranġamenti kollha neċessarji li ma' arranġamenti essenzjalment ifissru illi l-persuni li qed jieħdu kura għal kanċer se jkollhom jittieħdu Ruma għar-radjoterapija. Il-Ministeru fl-ebda ħin ma ta' indikazzjoni dwar meta iċ-ċentru tal-onkoloġija se jerġa' jibda jiffunzjona.